F'April li ġej il-kaċċaturi se jkunu jistgħu jerġgħu jipprattikaw id-delizzju tal-kaċċa tal-gammiema wara nuqqas ta' diversi snin. Il-Kumitat Ornis irrakkomanda lill-Ministru sabiex jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa bi kwota għal gammiema u s-summina bil-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti faħret il-politika soda tal-Gvern f'dan ir-rigward. Grazzi wkoll għax sibna gvern brieda politika soda li semana u femna. Il-kap eżekuttiv tal-FKNK Lino Farrugia fakkar ukoll kif il-kaċċaturi u n-Nassaba kienu ġew ingannati minn gvern nazzjonalista. Ma nistax ma mmurx lura għal ftit snin qabel Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea fl-2004. Meta l-FKNK ippruvajna nfehmu lill-kaċċaturi u n-Nassaba li bis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea konna ħanitilfu parti kbira jekk mhux kollox mit-tradizzjonijiet tal-kaċċa u l-insib. Saħansitra għajruna giddibin u xewwiexa. Illum il-kaċċaturi u n-Nassaba żgur jafu min kien qiegħed jikdeb. L-istaġun tal-kaċċa għall-gammiema se jkun qed jiftaħ bejn 17 u 30 ta' April fuq kwota ta' 1500 gammiema. Fl-istess waqt l-istaġun tal-kaċċa għas-summien se jiftaħ bejn l-10 u 30 ta' April fuq kwota ta' 2400. Il-President tal-FKNK Lukas Mikallef spjega kif tul dawn l-aħħar snin l-FKNK ħadmet qatih sabiex katret il-popolazzjoni tal-gammien fis-selvaġġ wara programm ta' trobbija fil-magħluq mill-membri tal-FKNK stess. Bix-xogħol li sar brieda u b'determinazzjoni, il-bieraħ il-Kumitat Ornis analizza u ħavot biex jirrakkomanda l-proposta lill-Gvern li daħlet l-FKNK fl-istess Ornis. Din id-deċiżjoni kienet ibbażata fuq riżultati ta' riċerki xjentifiki, fuq fatti u kriterji li titlob id-direttiva tal-Asafar biex bekk il-kaċċa tal-gammiema fir-rebbija terġa' tiġi attwata u prattikata f'parametri sostenibbli. Lukas Mikallef semma wkoll numru kbir ta' inizjattivi ambjentali li ħadet ħsiebhom l-FKNK fosthom it-trobbija tal-Barbaġan biex terġa' titkattar il-popolazzjoni tiegħu fis-salvaġġ, stampar ta' materjal edukattiv fl-iskejjel kollha, ftehim mal-għaqda tan-naħal biex ikun jista' jitrabba n-naħal fil-miżieb u l-aħrax u kif ukoll it-tqassim ta' numru kbir ta' xitel indiġenu biex ikompli jitħaddar il-pajsaġġ Malti.